ta din l-art. L-għażla li għamilt għażilt li ruħi preġuniera ssir. Rajt li l-ferħ tad-dinja kollu jmur bħalma sħana tnixxef bukket fjur. Rajt li kull pjaċir malajr marriti inti waħdak il-ferħ tiegħek fik ilena ruħi ssir. Jekk għandi lilek o Ġesu għandi kollox, din imħabtek biss tiġbidni, irrid nersa aktar lejk. Inta lija l-isbaħ fjur illi fewwaħ il-ħolqien, għax għalija int biżżejjed nagħtik kollox kull ma jien. Jekk għandi lilek o Ġesu għandi kollox, din imħabtek biss tiġbidni, irrid nersa aktar lejk. Inta lija l-isbaħ fjur illi fewwaħ il-ħolqien, għax għalija int biżżejjed nagħtik kollox kull ma jien. Fik jien għandi ġmiel il-ħolqien, fik il-wart u l-fjur tal-widien, fik għandi kull ma rrid. Inti l-ola ġid sebħ tas-sema u l-art huwa int. Jekk għandi lilek o Ġesu għandi kollox, din imħabtek biss tiġbidni, irrid nersa aktar lejk. Inta lija l-isbaħ fjur illi fewwaħ il-ħolqien, għax għalija int biżżejjed nagħtik kollox kull ma jien. Jekk għandi lilek o Ġesu għandi kollox, din imħabtek biss tiġbidni, irrid nersa aktar lejk. Inta lija l-isbaħ fjur illi fewwaħ il-ħolqien, għax għalija int biżżejjed nagħtik kollox.